L-Europarlamentari Laburista Cyrus Engerer indirizza l-Milano Pride li għaliha folla tal-fuq minn 300,000 persuna ħonqu it-toroq ta' din il-belt ewlenija fit-tramuntana tal-Italja. Fid-diskors tiegħu Engerer għamel referenza diversi deċiżjonijiet kontra l-ugwaljanza li l-Gvern il-ġdid Taljan u l-alleati tiegħu qegħdin jieħdu kontra persuni LGBTIQ+. Fost l-oħrajn qed jitneħħa wieħed jew waħda mill-ġenituri mid-dokumenti uffiċjali meta tfal ikollhom ġenituri tal-istess sess. Cyrus Engerer qal li l-preżenza tiegħu fil-Milano Pride kellha l-iskop li tagħti tama lil Milan u lill-Italja f'dan iż-żmien diffiċli għall-ugwaljanza fl-Italja. Huwa saħaq li minkejja li l-Prim Ministru Giorgia Meloni qed tgħid li se tirrikonoxxi biss l-hekk imsejħa familja tradizzjonali li mħabba se tirbaħ fuq il-mibeda u fuq il-preġudizzju. Maħniex se naċċettaw kwalunkwe tnaqqis ta' drittijiet ta' persuni LGBTIQ fl-ebda pajjiż tal-Unjoni Ewropea. La fl-Ungerija, la fil-Polonja u anqas issa fl-Italja fejn il-Gvern ta' Meloni qiegħed inaqqar bil-mod il-mod id-drittijiet diġà eżistenti ta' persuni LGBTIQ. Engerer għamel ukoll referenza għal Malta u qal li kif pajjiżna għamel l-ikbar avvanzi fid-dinja għal persuni LGBTIQ+, l-Italja tista' tasal ukoll. Fl-istess ħin stieden lil dawk kollha preżenti biex jiġu Malta l-Europride 2023 li se ssir fil-Belt Valletta f'Settembru li ġej.